Fiċ-ċentru tal-komunità f'San Blas ġie mġeddet ftehim soċjali ieħor 3 snin il ġejjin sabiex din l-entità tal-Knisja Maltija tkun tista' tkompli bl-operat tagħha fid-djar ta' riabilitazzjoni kontra l-abbuż ta' droga fih dan il-Caritas. Dan il-ftehim sinifikanti għal Caritas ilaħħaq is-somma rekord ta' 4,200,000 euro li se jinsa biex iservi ta' stimulu għal dawk il-persuni li jixtiequ jbidlu ħajjithom u jerġgħu jqumu lura fuq saqajhom u fl-istess waqt jerġgħu jingħaqdu ma' dawk l-aktar qrib tagħhom filwaqt li jsibu stabbiltà fid-dinja tax-xogħol. Waqt li f-firmar tal-ftehim id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt semma l-fatt li nofs il-ħaddiema li jaħdmu mal-Caritas xi darba kienu huma nfushom li jabbużaw minn xi sustanza, imma wara li ggradwaw u ħarġu mill-problema ta' droga, illum qed jaħdmu għal nies oħrajn bl-istess sfida. Dan il-ftehim se jiggarantixxi l-użu ta' 42 sodda u sessjonijiet terapeutiċi ta' 7,500 siegħa fis-sena. Hawnhekk qed naraw tisħiħ tal-kollaborazzjoni bejn il-Knisja u l-Istat, ovvjament il-Caritas bħala entità tal-Knisja u l-Istat permezz ta' dan il-finanzjament. Il-kuntratt huwa dawn il-fondi huma għal 3 snin. Jiġifieri hekk nkunu nistgħu nippjanaw ftit iktar bil-qudiem. Jiġifieri qed nitkellmu wkoll fuq finanzjament għall-operat ta' 5 servizzi li fihom kull sena naraw madwar 1200 persuna, ġifieri 700 persuna li jersqu għall-għajnuna minħabba problemi ta' droga u ftit il-fuq minn 500 relative li bħala familjari wkoll ikunu qed ibatu minn din is-sitwazzjoni. Il-Ministru għas-Solidarjetà u Ġustizzja Soċjali Michael Falzon enfasizza li dan il-ftehim huwa intisa biex jingħata aktar appoġġ lil klijenti irġiel u nisa li jkunu jridu jagħmlu programm ta' riabilitazzjoni. Li jfisser huwa kemm aħna kapaċi naħdmu flimkien, kemm aħna kapaċi nagħmlu social partnerships u kemm aħna kommessi li naraw li ngħinu lil kulħadd. Dan huwa ftehim b'saħħtu ħafna qed nitkellmu fuq finanzjament fuq 3 snin ta' 1.4 miljuni. Finanzjament nagħmluh bil-qalb u l-messaġġ huwa wieħed illi hawn min jagħti każ u li nagħtu każ kulħadd u hawn ukoll minnu lest li joħroġ idea.